Il-Gvern Malti huwa impenjat li joħloq strutturi aktar b'saħħithom sabiex titjieb il-kwalità tal-arja f'pajjiżna. Malta m'għandix taspira biss biex tilħaq dak li huwa aċċettabbli skont l-Unjoni Ewropea, iżda l-problemi fil-kwalità tal-arja għandhom jiġu indirizzati sa mill-bidu nett. Waqt li kienet jindirizza diskussjoni pubblika dwar il-kwalità tal-arja, il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli, l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Leo Brincat spjega li l-Gvern qed jiddialoga ma' entitajiet li qed joperaw b'mod li jniġġes l-arja sabiex jinstabu soluzzjonijiet. Sostna li twaqqif tal-Awtorità għall-Ambjent għandu jkompli jgħin sabiex Malta tagħmel qabża ta' kwalità f'dan ir-rigward. Il-kwalità tal-arja teffettwa l-ekonomija tal-pajjiż, fisser il-Ministru, u l-Gvern ikollu jħallas għad-danni f'dik li hija saħħa taċ-ċittadini. Barra minn hekk, pajjiżna jagħmel żball jekk jonqos milli jkejjel b'kemm tista' tiżdied l-ispiża tan-nefqa fuq is-settur tas-saħħa jekk il-kwalità tal-arja ma tittieħedx bis-serjetà. Il-Ministru għall-Ambjent żied jgħid li huwa importanti li nieħdu mit-tajjeb ta' dawk li rnexxew qabilna u kien ħabba f'hekk li l-Gvern Malti fittex kooperazzjoni mal-Gvern kemm Ġermaniż kif ukoll dak Taljan. Leo Brincat temm jgħid li din mhix biss kwistjoni ta' riżorsi, iżda wkoll ta' rieda, impenn, viżjoni u sens ta' direzzjoni u jemmen li l-istrateġija tkun ta' suċċess jekk pajjiżna u l-istrutturi tiegħu jaħdmu kif suppost.